il-poezija li ser naqra iġġib l-isem Atelerix Algirus Fallax li tinsab fit-taqsima difiża tal-ambjent ġewwa l-ġabra tal-poeżiji bil-Malti bil-boqxix tal-Lewis Briffa. Kont medi fl-orfa, naqli biex tejfenek, u nħares fiss għal beraħ tal-eliqi. Qalbi l-ħux lif, ifiġlim li ħerġ kejken, l-fuq, l-isfel, ixammen bla kbar rara. Ras ta' anfuti s-segwi. Xi ħlewwa. Distanza ma kienx hemm bejn l-artu żaqqu. Hekk l-irbit sfiq stajt nifhem tal-mammifru mad-dinja omm. Boqsma fertili ħajjel. Kif xrift mill-orfa? Tkebbeb donnu fetu. Kif jaf jagħmelu biss? Tajt, tgerrex minni? U forsi ħass il-ġibda primordjali? U li jaħwe fil-konnessjoni talbu jeħilsu mit-tiġrib ta' bnedmin bħali?